750 jott reġistrati f'pajjiżna b'tul ta' 24 metru jew aktar huma fost opri tal-baħar li jikkontribwixxu għal 100 miljun euro fis-sena li tħalli fl-ekonomija Maltija l-industrija tal-jottijiet. Dan ingħad waqt konferenza organizzata mill-Kamra tal-Kummerċ Maltija li kellha lan li tagħti stampa ċara tal-industrija tal-jottijiet f'pajjiżna u l-iżviluppi li saru fl-aħħar snin. Dr. Alison Vassallo, Chairperson tal-Yachting Services Business Section fiħdan il-Kamra tal-Kummerċ, semmit uħud mill-fatturi li xprunaw is-suċċessi miksuba fl-aħħar snin. Naħseb illi huma vantaġġi bħal bandiera, il-fatt li s-servizzi huma ta' livell għoli, il-fatt li klijenti jħossuhom komdi mal-ġurisdizzjoni tagħna, il-fatt li hemm vantaġġi u soluzzjonijiet li wieħed li l-istudin jistgħu jieħdu vantaġġ minnhom u kollox flimkien joffri ġurisdizzjoni b'saħħitha ħafna. Il-Ministru Edward Cicluna tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jappoġġja lil dan is-settur li jimpjega mal-1500 persuna. F'dan il-kuntest qal li l-pubblikazzjoni tal-linji gwida dwar il-mod kif is-superyachts ħallsu t-taxxa temmew it-theddida li pajjiżna kienet jaffaċċja mill-Kummissjoni Ewropea. Dan kif is-sena l-oħra Malta u 3 pajjiżi Ewropej oħra ifaċċjaw twissija hekk kif is-superyachts ma kinux iħallsu t-taxxa kollha minħabba li parti mit-traġitt tagħhom kien ikunu barra mill-Unjoni Ewropea u allura l-proporzjon kien ikun skont il-kobor tal-jott. Iżda wara negozjati u diskussjonijiet fit-tul intlaħaq qbil mal-Kummissjoni Ewropea. Aħna konvinċejnihom li ċertu affarijiet li qed isiru għandhom jibqgħu, però bi-spiritu ta' kompromess aċċettajna wkoll illi il-parti kemm ikunu ġewwa jew barra tiġi kalkulata wara li ssir l-attività. Riżultat ta' hekk il-Kommissjoni ddroppjat it-theddida ta' infringement fuq Malta u għalhekk, grazzi għalhekk, l-industrija tista' tkompli tgawdi l-attività li hija importanti ħafna l-ekonomija ta' pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.